Number one, l-kap tal-oppożizzjoni jiġi hawn wara li jagħmel kampanja sħiħa jgħajjar lil kulħadd korrott left, right and center. U mbagħad meta jidher il-qorti fuq livell li jagħmel is-Sur Keith Schembri, livell ċivili kontra tiegħu, li xebba jgħajru korrott dan, u juża il-legalizmi, u juża il-proċedura ċivili sabiex huwa b'xi mod ma jixitx meta hu qiegħed preżenti fil-qorti, hija xi ħaġa fejn il-kap tal-oppożizzjoni qiegħed imiss il-qiegħ. Veru l-qorti tagħtu digrit, u veru għamel użu mill-proċedura ċivili, imma l-qorti tik digrit. U l-inti bħala politiku, bħala kap tal-oppożizzjoni, illi inti ilek tant xhur tgħid li Keith Schembri korrott. Meta għandek l-ewwel opportunità li tipprova quddiem il-qorti għaliex is-Sur Schembri korrott u inti tmur tiġri tara x'tajt il-liġi biex inti ma tixitx. Daka ifisser li inti meta tiġi biex tiffaċċja il-verità taħrab milli tiffaċċja il-verità. U allura nistgħu nkomplu nagħmlu argumenti legali mela le. Ħana x'inhu point of order fil-qosor kap tal-oppożizzjoni. Sur President, fil-qosor ħafna. Hija ġurnata vera sewda llum li għandek Ministru tal-Ġustizzja illi punt bażiku kostituzzjonali illi bniedem akkużat b'xi ħaġa jiġi infurmat l-ewwel biex inhu akkużat sabiex jiddefendi lilu nnifsu il-Ministru tal-Ġustizzja qiegħed jiċħadha. Kemm hija ġurnata sewda għall-ġustizzja f'pajjiżna. Kompli bid-diskossija, mhux point of order. Ġurnata sewda taf x'inhi li jkollok kap tal-oppożizzjoni. Jirċievi libel ċivili. Il-libel ċivili ilu x-xhur jinfetaħ. Jaf eżatt fuq xiex il-libel irċivih, il-poplu Malti kollu semak tajjar lil Keith Schembri illi huwa korrott. Kif tiġi inti hawn illum u trid titwemmen li wara xhur sħaħ tajjar il-Keith Schembri qed tgħidilna li inti ma tafx fuq xiex Keith Schembri għamillek libel. Il-poplu kollu jaf għalfej Keith Schembri għamillek libel. Kulħadd instama' kieġobkom. Jien nistiednek taqra l-atti li bihom Keith Schembri fetaħ il-libel u tkun taf għaliex il-kliem li għattinti Keith Schembri qed iħoss li huwa libellus. U mela tiġi hawn u tbieħ ħadaqsieku point of order. Point of order. Għajdi x'inhu. President, qed nerġa' nagħmel point of order għaliex tant qed jikdeb b'mod sfaċċat il-Ministru illi hija inkredibbli. Dalgħodu fil-qorti fl-atti tal-kawża is-Sur Schembri kien għadu ma ppreżentax id-diskors li qiegħed hu joġġezzjona għalih. Il-qorti fil-fatt għaltu ma tistax tippretendi li ttella lil kap tal-oppożizzjoni jixed jekk għadek ma għatlux x'inhuma l-kliem u x'inhu d-diskors li int. Wara li ġara dan, preżenta wara id-diskors illi jiena għamilt. U naturalment, il-qorti qaltlu kif kellha tagħmel, mela ħan iddifferixxi l-kawża biex il-kap tal-oppożizzjoni jaqra id-diskors li int qed tgħid illi llibellak bih u darb'oħra issaqsih li trid. Grazzi, dan point of explanation tara l-qorti aħna. Li kollok Ministru tal-Ġustizzja. Ġamit l-argument. Verità daqshekk sempliċi jaqlibha rasa l-isfel u saqajja fuq hija kbira. Ministru. Jiddispjaċini Ministru Bonici. Għax ma rridx nieħu mill-ħin ta' sieħbi. Però ġifieri xi ħadd irid jemmen f'dan il-pajjiż illi l-Onorevoli Simon Busuttil jgħid xi ħaġa. L-għada Keith Schembri jagħmillu libel fuq dak li qal Simon Busuttil. U mbagħad jiġi Simon Busuttil u jgħid imma jien ma nafx fuq xi għamilt li libel ta'. U veru hemm il-proċedura ċivili, hemm il-proċedura tal-qorti tista' tinħeba madwarha, tista' tinħeba taħta. U veru l-qorti tagħtu digriet, imma l-poplu jiddistingwi bej li wieħed jagħmel juża l-legalizmi biex jinħeba. U bejn illi tagħmel l-affarijiet għax inti konvint. Il-poplu jaf Simon Busuttil x'qal fuq Keith Schembri, imma donnu f'dan il-pajjiż Simon Busuttil biss ma jafx u stess x'qal fuq Keith Schembri.